Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħabha, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Qed impinġi dar. Tistgħu tgħinuni naħseb ftit li ma' kmamar għandi npoġġi f'din id-dar. S'issa pinġejt il-kċina. Ejja naħsbu ftit. Jien qed naħseb fis-salott. Wara ġurnata studju jew għadi il-membri tal-familja kollha nieħdu gost li noqogħdu ftit fis-salott biex ingawdu il-kumpanija ta' xulxin. Xi kultant naraw xi ftit television jew nilagħbu xi logħba. Jien inħobb naqqatek xi puzzle. Hija jħobb meta naraw film flimkien. Fis-salott tagħna hemm ukoll ħafna nkwatri b'ħafna ritratti u memorji sbieħ. L-aktar wieħed li joġobni hu li juri l-familja kollha. In-nanna u n-nannu, il-mama u l-papà. Jiena u hija. Żiżi u sħabha illum iltaqgħu fir-razzett ta' Żiżi biex iqattaw ftit ħin flimkien. Min qed jaqgħad jigsaw puzzle, min qed jilgħab logħba bil-karti tal-logħb, min qed ipinġi u hawn anke min qed jara ftit televiżjoni. Sadattant, baba qed toffrilhom ftit xi naqru xi xorbu. Il-ħbieb tagħna qed jieħdu ħafna gost jilagħbu flimkien u l-ħin għaddej. Illaħwa x'mandrawn! Żiżi qed tgħid lil sħabha li importanti jiżbarazzaw u jqegħdu kollox postu qabel jitilqu. U hekk se jagħmlu tafux. Kika qed terfa' l-ġugarelli f'posthom. Importanti li kull ġugarell imur fil-kaxxa tiegħu. Biżgur ma nitilfu ebda biċċa. Nunu qed jiġbor xi fdalijiet li ġabitilhom baba biex inaqru. Hawn xi pakketti vojta, skutella b'xi qxur tal-frott, plattini b'xi fdalijiet ta' kejk u anke xi tazzi. Dawn posthom fil-kċina mhux fis-salott. Tetu qed jirranġa l-kuxins ta' fuq is-sufan. Żiżi ċabet mopp u l-barmil bl-ilma u s-sapun u se tibda taħsel l-art tas-salott. Sadattant, baba qed tiżbarazza l-kċina u Nunu wasal ħdejha u qed jaħsel it-tazzi u l-plattini fis-sink tal-kċina. Żiżi ġmila taħsel l-art u tetu, għarem tetu, moħħok hemm. Illaħwa x'biċċa ġratinna, tetu jeqleb il-barmil tal-ilma u jimla kull imkien ilma. Isa, għassej jixxarrab it-tapit. Żiżi u sħabha tlonk jaqbdu biċċa tal-art kull wieħed u l-koll qed jixxottaw l-ilma mill-art. Proset, irnexxilkom tilħu timsħu l-ilma kollu qabel ġera ma' kull imkien. Issa mhux aħjar kulħadd imur jaħsel idejh ħalli tixorbu xarba friska. Għandi bżonn tgħinuni ftit. Irridkom tgħinuni nażel liema minn dawn l-affarijiet insibu fis-salott. Television. Insibu television fis-salott? Iva, fuq it-television nistgħu naraw ħafna affarijiet interessanti. Kważi f'kull dar issib television fis-salott. Sofan. Insibu sofan fis-salott? Iva. Meta naraw it-television jew xi film, impoġġu komdi fuq is-sufan. Sink. Insibu sink fis-salott? Le, aħna ma naħslux idejna fis-salott. Kuċċarina. Il-kuċċarina insibuha fis-salott? Le, il-kuċċarina insibuha fil-kċina. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu naruk, nispera
Għax samaħna nerġaw narawk nixtiqulek tkun daħkan Darboħra nejdu merba Mallum saħħa ċaw ċaw Darboħra nilqawk għanna imma llum ser nejdu ċaw